Id-deputata nazzjonalista Claudette Buttigieg qalet li mhux veru li seħibha Carol Aquilina qal bir-riforma tal-inkjesti il-gvern irid joqtol lin-nies. Dan meta mistoqsija mill-ġurnalista One News waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Nazzjonalista. Jiena kont preżenti, Carol Aquilina ma qalx li huwa assoċjat mal-qtil tan-nies. Iżda filmati mill-Parlament jisqu kompletament bil-maqlub bid-deputat tal-fazzjoni estremista Carol Aquilina itenni għal darba tnejn dak li rid ifisser. Dan huwa gvern dittatorjali illi jrid jaħtaf il-poter mill-organi kollha tal-Istat u jżommhom f'idejh biex jagħmel li jridu, biex jabbuża kemm iridu, biex jisraq kemm iridu, biex joqtol lil min iridu. U allura f'dan il-mument m'għadix iktar kwistjoni. Permettili, l-Onorevoli Ministru Iva nisma'. L-Onorevoli Ministru Jonathan Attal. Il-gvern li jrid joqtol lil xi ħadd għandu jirtiraħħaw. L-Onorevoli Aquilina, inti qed tgħid li l-gvern ordna joqtol xi ħadd? Jiena qed ngħid li l-gvern irid joqtol lil xi ħadd, nerġa' ngħidha. Dwar dawn l-allegazzjonijiet long ħareġ il-Partit Nazzjonalista jiddefendi dan id-diskors b'deputati differenti tal-Oppożizzjoni iservu ta' difiża għalih u għal dan il-kliem. Il-Partit Laburista kien irrimarka li dan il-gideb ma jagħmel l-ebda ġieħ lil min jgħidu minkejja kull intenzjoni biex jattakka lin-naħa tal-Gvern. Il-Partit Laburista kien anke talab lil Bernard Grech biex jikkundanna dan id-diskors xi ħaġa li sal-lum baqgħet ma saritx.